Iċ-ċifri dwar il-faqar li ħarġu fl-aħħar ġranet huma konferma ċara u tonda biċ-ċifri tal-Gvern stess dwar id-daqqa qawwija li qalaw dawk bidħul baxx, ħaddiema u pensjonanti kemm ilu fil-Gvern Joseph Muscat. In-nies fir-riskju tal-faqar huma mkejlin skont id-dħul tagħhom fi flus. Dan id-dħul juruh fi stħarriġ fuq il-paga jew il-pensjoni tagħhom. Dawk li jdaħħlu anqas mill-medja aċċettabbli huma klassifikati bħala fir-riskju tal-faqar. Iċ-ċifri tal-Gvern stess issa juru li kemm ilu fil-Gvern Joseph Muscat dawk f'riskju tal-faqar żdiedu minn 15.7% fl-2013 għal 16.3% fl-aħħar statistika. Inkella f'numri krudi minn 65,000 ruħ għal kważi 69,000. Din hija żieda ta' 3,700 ruħ fir-riskju tal-faqar. L-istatistika mbagħad tidħol fid-dettall anki ta' dawk li l-aktar batew id-daqqa tal-faqar mill-2013 il hawn u dawn jirriżulta li huma l-aktar l-anzjani u kategoriji oħrajn vulnerabbli. Dawk li għandhom aktar minn 65 sena u li qegħdin fir-riskju tal-faqar żdiedu minn 15% għal 21%. Din hija żieda perċentwali qawwija. F'ammont iż-żieda hi minn 10,000 anzjan u anzjana għal 15,500. Żieda ta' 5,500 turi li taħt il-Gvern ta' Joseph Muscat l-ar daqqa li ħadu fir-riskju tal-faqar jiżdied kienu propju l-anzjani. Dan hu konfermat ukoll fil-kategorija tal-familji fejn hemm żewġ adulti b'wieħed jew waħda minnhom fuq il-65 sena. Fost din il-kategorija ta' familji ir-riskju tal-faqar żdied bil-qawwi kemm ilu Prim Ministru Joseph Muscat minn 19% għal kważi 25%. jew minn 7,600 għal 11,300 persuna, żieda ta' fuq 3,600. L-istess daqqa għalawha dawk li għal xi raġuni jew oħra ma jistgħux jaħdmu full-time. Fost din il-kategorija ta' ħaddiema ir-riskju tal-faqar żdied minn 65% għal 69%. U anki fost dawk li jistgħu fil-fatt jaħdmu aktar sigħat, ir-riskju tal-faqar żdied ukoll kemm ilu jmexxi l-pajjiż Joseph Muscat. Iċ-ċifri dettaljati jkomplu juru li r-riskju tal-faqar żdied fost dawk qiegħda minn 50 għal 56%. Fost dawk li ma jistgħux jaħdmu żdied minn 22 għal 25%. U fost dawk irtirati żdied minn 14 għal 18% kemm ilu fil-Gvern Joseph Muscat. Kollha żidiet perċentwali sostanzjali. Illum għandna konferma biċ-ċifri li ħareġ il-Gvern stess li huma mkejlin mid-dħul tal-ħaddiema u tal-anzjani. Konferma li Joseph Muscat żied il-faqar bl-eluf u ta' daqqa qawwija lil ħaddiema u lill-anzjani bil-pagi u l-pensjonijiet ibatu l-ar żidiet fi 30 sena minn meta tneħħiet il-friża laburista fuq id-dħul tal-ħaddiema u tal-anzjani. Mhux ta' bxejn illi fil-faqar u fl-esklużjoni soċjali meta mbagħad toħodhom flimkien it-88,000 illi Joseph Muscat kien isemmi fl-elezzjoni li għaddiet u li qal illi jeqridhom bħala ċifra mhux talli ma qridhomx bħala faqar talli din iċ-ċifra illum żdiedet b'6,000 oħra magħha.